Matul il-jum l-Aqda Repubblika mmexxija minn Robert Aquilina u d-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina u l-Partit Nazzjonalista stess ħarġu kontra l-mekkaniżmu li qed jipproponi l-Gvern għal ħatra ta' kummissarju għall-standards fil-ħajja pubblika. B'reazzjoni għal dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech, fis-sqarrija l-Partit Laburista nnota li dak li qed jgħid Grech huma stqarrijiet ta' min mar lura minn kelmtu. Il-Partit Laburista nnota kif il-mekkaniżmu li qed jipproponi l-Gvern fil-fatt għandu lan li wassal għal qbil b'żewġ terzi. Tentattivi fil-Parlament għal dan il-għan isiru għal aktar minn darba fuq ħatra ta' kariga importanti. Fl-istess ħin dan il-mekkaniżmu joħloq żblokk jekk ikun hemm attitudni kapriċċjuża bħal dik tal-kap tal-Oppożizzjoni. Dak propost mill-Gvern fil-fatt huwa l-istess li kienet semmit l-Oppożizzjoni f'dokumenti tagħha u l-Kummissjoni Venezja. Il-Partit Laburista nnota li l-persuna proposta l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, jiġifieri l-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi, kien issemma waqt diskussjonijiet bejn il-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni u li fuqu Bernard Grech kien qabel. U anke wara li kien imġiel jibda lob politiku kien qal ukoll li lest jaċċetta n-nomina tal-istess persuna għal kariga kostituzzjonali oħra li wkoll tirrikjedi ħiliet investigattivi. L-istess Azzopardi li issa l-Oppożizzjoni qed tmur kontra n-nomina tiegħu kien imħallef nominat fi żmien Gvern Nazzjonalista u ex-Prim Imħallef fil-Qrati Maltin. F'dan l-isfond il-Partit Laburista rimarka li l-problema tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech jew aħjar dawk li qed jieħdu d-deċiżjonijiet għalih hi li b'demokrazija jifhem li tgħaddi biss u dejjem tal-minoranza.